al kontrarju ta' ħames nilu, din is-sena, flok li Lorenz Gonzi waħdu, il-Partit Nazjonalista poġġa lil Simon Buzutti l miegħu fuq il-billboard tiegħu għall-elezzjoni ġenerali. Dera u immaġni maħsuba biex jieħdu post il-kunċett ta' Gonzi PN li bih tella ħames ninilu. Madana kollu il-billboard ta' din l-elezzjoni ġi kritikat kemm d dera u anke għal messag tiegħu. Fostom mill eks ministru nazjonalista Michael Falzon li fl-analizi tijaw tal-kampanji elettorali għal li il-billboard b'wiċċ Lorenz Gonzo u Simon Buzottil huwa intenzjonat biex jaħbi iktar mill juri xi ħaġa. Jien jora kif diġà dak il fallimenti u l-imbarazz li kellu, l-imbarazzment ġifieri. Michael Falzon għal li dan il-billboard lilu id-dizappuntaħ. Messaġġ huwa diżappuntanti left me cold, jiena lili. L-eks-ministru nazjonalista Michael Falzon ikkritika u koll il-Partit Nazjonalista għal-fat li ikkopja dan l-ewel billboard tijaw. Billboard li ma l-inħareċ irċiva mill-ewel kritika fis social Networks għal-mod kif kien totalment ikkupjat mill-kampanja presidenzjali amerikana. Dim-miex l-ewel darba l-Partit Nazjonalista ikkopja l billboards tijaw, buħet minn dawn ikun ikkupjat minn fuq il-kampanja tal-Konservativi fl-Ingilterra fl aħħar tas sebajnijiet